Il-familji u n-negozji Maltin qed jirrealizzaw li l-Gvern qed jaħdem b'mod artifiċjali fil-qasam tal-finanzi billi ser jaqta' mill-investiment kapitali biex jipprova jolqot il-mira tad-deficit għal budget li ġej. Il-poplu jrid jirrealizza, perswas qed jirrealizza li dan il-Gvern qed jaħdem b'mod artifiċjali dak li għandu x'jaqsam mal-finanzi pubbliċi anke pereżempju biex jġib il-boċċa qrib il-lik. Dan iddikjaraħ il-mexxej Laburista Joseph Muscat fuq One Radio permezz ta' intervent telefoniku. Fl-ewwel nofs tal-2012 id-deficit laħaq l-4.6% tal-prodott gross domestiku, filwaqt li d-dejn huwa 76.3%, iġifieri 5 biljun euro. U dan minkejja li qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali, Lawrence Gonzi kien qal li sal-2010 il-Gvern kien jibda jdaħħal aktar milli jonfoq biex bekk ikollu surplus. Il-familji Maltin qed jiġu mċaħda minn affarijiet importanti biex il-flus jitħallsu fi maxxijiet fuq id-dejn. Qed nonfqu aktar fuq dejn milli qed nonfqu pereżempju fuq edukazzjoni. Qed nonfqu aktar fuq imax milli ta' dan id-dejn milli qed nonfqu biex fil-klassijiet uliedna jkollhom l-LSAs li għandhom bżonn x'inhu l-aħjar li tonfoq biex tagħmel li max fuq id-dejn jew inkella biex tonfoq fuq is-saħħa, tonfoq fuq it-toroq, tonfoq fuq il-bankini, tonfoq biex jkollna infrastruttura aħjar. Iżda issa li wasal il-budget, il-Gvern se joħroġ jgħid li laħaq il-mira tad-deficit billi minflok jaqta' l-ħela ta' kuljum jaqta' mill-investiment kapitali. B'dan il-lob iżda saħaq il-mexxej Laburista ser ikun qed jiġi perikolat it-tkabbir ekonomiku u l-impjiegi. Joseph Muscat spjega li d-dejn jitnaqqas billi titneħħa l-ħela u l-ħela titneħħa billi jkun hemm aktar ippjanar. B'każ riċenti juri b'mod ċar in-nuqqas ta' ppjanar tal-Gvern fejn il-Gvern kellu jħallas mal-1,000,000 euro lil perit għal xogħol fuq sptar ta' onkoloġija f'Żammit Kleb li ma sptar qatt ma sar. Dak il-1,000,000 euro hija kollu ħajmur biex irid jħallsu t-taxpayer dak huwa 1,000,000 euro li kieku stajna użajni għal qasam tas-saħħa biex tinqat aktar il-waiting list hija 1,000,000 euro illi meta jkun hemm persuni li jgħidulek isma' qalu li jekk huma b'diżabilità x'ħajsir minnhom wara li jmutu, xi kultant jgħidulna minn fejn ħaġġibhom il-flus għal dal-proġett li ħad tagħmlu intom. 1,000,000 euro f'dan il-qasam m'intix ħad tagħmel kollox, imma tagħmel bidu enormi hux. Joseph Muscat reġa' esprima l-inkwiet kbir tiegħu li pajjiżna jista' jibda sena ġdida mingħajr budget approvat. Ir-responsabilità ta' dan kollu taqa' direttament fuq il-Prim Ministru.